Illum huwa jum storiku għaliex l-aħħar trakk tal-fuel li ħareġ minn hawnhekk ifisser li dan l-impjant tal-31 ta' Marzu issa ser ikun qiegħed jibda proċess ta' decommissioning biex jitneħħa l-fuel minn hawnhekk u biex naraw li nneħħu kwalunkwe kontaminazzjoni minn dan il-post. Proġett li ilu pjanat mis-sena 2010 u li rnexxielna nwettqu nwettqu b'mod konkret għaliex nemmnu li rridu nagħtu kwalità ta' ħajja ħjar lir-residenti. Meta nitkellmu dwar sostenibilità, ifisser li nġibu flimkien l-aspett industrijali flimkien ma l-aspett ambjentali u kwalità ta' ħajja ħjar għan-nies. U nemmen li dan il-proġett huwa xhieda ewlenija ta' dan. Biex rnexxielna nagħmlu dan, qegħdin nagħmlu investiment ta' 70 miljun euro biex il-ħażna tal-fuel timxi minn hawnhekk għal Ħas-Saptan għaliex wara kollox dinja wkoll neċessità għal pajjiż kollu kemmu biex ikompli mixil qudiem u biex ikollna serħan il-moħħ.